Qed joqrob ix-xahar ta' Marzu dan ifisser li qed joqrob ir-renju ta' Bluwa magħruf l-aktar bħala l-Karnival. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbru l-attivitajiet tal-Festi tal-Karnival li ser isiru f'Għawdex. Bl-attività ewlenija tkun il-Karnival spontanju fin-Nadur. Dan ifisser li għal sena oħra l-Gżira ta' Tlitolijiet ser tiġbed lejja eluf ta' nies f'dawn iż-żminijiet. Ma' One News il-Ministru għal Għawdex Justin Caruana ħabbret li għal sena oħra ser jiġi organizzat il-Karnival fil-Pjazzett tal-Irħula, flimkien ma' dik fiċ-ċentru tar-Rabat, fejn b'dan wieħed jista' jixhed qudiemu t-talent lokali. Żiedet tgħid li l-qofol ta' dawn l-attivitajiet ser jitlaħqu fin-Nadur. Ħanerġgħu naraw il-Karnival fil-pjazza ewlenija tar-Rabat għaliex wara diversi snin kien ilu nieqes mill-pjazza rġajna introduċejnieh is-sena li għaddiet kien suċċess allura dis-sena ħankomplu nibnu fuq. Ovvjament imbagħad il-Karnival tan-Nadur li jiġi organizzat mill-Kunsill Lokali b'kollaborazzjoni sħiħa tal-Ministeru għal Għawdex fejn dak li jkun ikollu wkoll avveniment biex jiġi iżur il-Gżira Awċija jieħu gost però wkoll anke jammira it-talent lokali. Il-Ministru Caruana żiedet tgħid li għal dawn l-attivitajiet il-Go Zoo Channel ser tkun qed taħdem skont id-domanda tan-nies li ser jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentarju Silvio Parnis saħaq li attivitajiet simili ta' dawn qed jerġgħu jagħtu l-ħajja l-irħula ta' madwar Malta u Għawdex. Jiena perswas li bl-attivitajiet kulturali li qegħdin itellgħu il-lokalitajiet tagħna qegħdin inqajmu turiżmu ġdid fil-lokalitajiet tagħna. Il-konferenza ntemmet bl-intervent ta' Paul Muscat, l-artista tal-pittura ewlenija tal-Karnival fin-Nadur għal din is-sena, u spjega li l-personaġġi li hemm fuq il-pittura huma karattri vera li kienu fil-Karnival tan-Nadur fis-snin ta' qabel. Dawn l-attivitajiet ser jittellew bell-ewwel u l-5 ta' Marzu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.